Naħseb li uħut minnkom marru Padova xi darba. U minn mar Padova jaf li waħda mill-isbaħ u l-iktar relikwi importanti li hemm huwa proprju l-sien ta' Sant'Antnejn. Li 30 sena wara il-mewt tiegħu meta jiftħuh isibuh tal-ikwali, isibuh l-istess kif kien. Issa l-sien intom tafu li huwa wieħed mill-membri tal-ġisem tagħna fraġli u faċli ħafna li jkorrompi ruħu. Għalfejn l-sien ta' Sant'Antnejn u daqshekk importanti. Sant'Antnejn li huwa msejjaħ id-dottur tal-Vanġelu, dak li kien kapaċi jitkellem, jipriedka, ixandar il-Vanġelu, il-sienu għadek tista' taraħ sal-lum. Jiena nħoss li dan mhux b'kombinazzjoni. Mhux b'kombinazzjoni li Sant'Antnejn huwa magħruf bħala komunikatur, bħala predikatur, bħala xi ħadd li kapaċi wassal il-kelma talla lill-bniedem ta' dakinhar imma anke lill-bniedem tal-lum. Qegħdin nitkellmu l-Medjuevu Sant'Antnejn u x'hekk kif tafu twieled fis-sena 1195, ġifieri kważi 800 sena, 900 sena ilu. Imma propju illum fil-festa ta' Pentekoste il-Knisja wkoll tkellemna mill-ilsien, mill-ilsna. Tiftakru fl-Atti tal-Apostoli għadna kif smajna l-Ispirtu Santu jidher taħt forma ta' ilsna tan-nar. Xi fisser dan kollu? Kif jintrabat flimkien dan kollu? Hemm rabta kbira bejn l-ilsna tan-nar, il-forma Spiritu Santu u l-ilsien ta' Sant'Antnejn. Imma mhux biss, imma wkoll l-ilsien ta' kull wieħed u kull waħda minna. X'inhu l-ilsien? Jekk mhux il-mod ta' kif aħna nikkomunikaw, il-mezz li bih aħna nesprimu lilna nfusna. Il-fatt li l-ilsien ta' Sant'Antnejn għadu daqshekk importanti u mhux tant il-biċċa laħam, dik ukoll. Imma fuq kollox għadu importanti l-kliem ta' Sant'Antnejn, il-predikazzjoni ta' Sant'Antnejn, il-komunikazzjoni ta' Sant'Antnejn, il-kapaċità li jwassal il-kelma ta' Alla lill-bniedem ta' Sant'Antnejn. Dan jgħidilna ħafna fuq il-figura tiegħu u jgħidilna wkoll ħafna kemm il-sienu, il-sien Sant'Antnejn biex ma ngħidux il-qalb tiegħu, il-moħħ tiegħu kienu mdawlejn mill-ilsna tan-nar, mill-ilsien tal-Ispirtu Santu. Xi fisser dan? Konkretament, xi ġifieri dan? Aħna meta ngħidu dik il-persuna għandha raġun, meta ngħidu dik il-persuna taf titkellem, meta ngħidu dik il-persuna kważi kważi dak li tgħid ma tbatejx biex tifhmu u jidħol f'moħħok u f'qalbek faċilità kbira. Meta ngħidu hekk? Meta l-kliem li joħroġ minn fom persuna jaqralna lil qalbna. Meta l-kliem li joħroġ minn fom persuna, meta l-ilsien ta' persuna, kull ma jagħmelu illi joħroġ minn ġol persuna, minn ġol bniedem li jisimgħu, joħroġ dak li jkun qiegħed jistenna li joħroġ. Meta aħna nisimgħu il-kelma t'Alla, meta aħna nisimgħu il-Vanġelu u nisimgħuh bis-serjetà, jidħol fil-moħħ u fil-qalb tagħna mingħajr ma rridu u forsi mingħajr ma nindunaw nibdew ngħidu iwa, ekku, din il-verità. Il-Vanġelu l-ilsien ta' Ġesu, l-Ispirtu Santu joħroġ minn qalbna u minn moħħna, joħroġ mill-persuna tagħna il-verità u naqblu bħalli kieku nibdew ngħidu iwa, il-Vanġelu għandu raġun. U għalhekk l-ilsien ta' Sant'Antnejn
baqa saħansitra sal-lowm bħala sinjal ta' din il-verità, ta' din l-esperjenza ta' komunikazzjoni li dan ir-raġel, dan iż-żagħżugħ miet ta' 36 sena żgħir, dan iż-żagħżugħ kien kapaċi jaqra il-kelma tal-Alla, iħalli lil Alla jitkellem permezz tal-sienu. Imma mhux biss, dan ir-raġel kien kapaċi jaqra il-moħħ u l-qalb tan-nies, il-moħħ u l-qalb tal-bniedem. B'tali mod li min kien jisimgħu kien jaffaxxina ruħu u jgħid iwa, Sant'Antnejn għandu raġun. Ġesu għandu raġun. L-Ispirtu Santu qiegħed jitkellem, qiegħed jesprimi ruħu fl-ilsien ta' dan il-qaddejs ta' Sant'Antnejn. Imma jemmorru ftit lura u nistaqsu imma x'wassal lil Sant'Antnejn biex kważi jkun kanal mingħajr l-ebda tfixkejl tal-ilsien tal-Ispirtu Santu. Biex kważi Sant'Antnejn ikun kapaċi jifhem tant lil bnedmejn lin-nies ta' żmienu illi n-nies ta' żmienu kienu jaffaxxinaw ruħhom jisimgħuh. Mhux in-nies biss, għandkom kwadru sabiħ hawnhekk propju fuq in-naħħa tax-xellowb tal-Presbiterju. Sant'Antnejn saħansitra kapaċi jikkomunika, jiġifieri kapaċi jidħol fil-moħħ u fil-qalb tal-kreat, tal-ħolqien, tal-annimali, tal-ħowt. Meta Frimini ġie sfidat mill-Katari din l-erezija ta' żmienu li l-ħolqien kien ħażejn fih innifsu li dak li hu fiżiku materjali Alla ma jridux, Alla jrid biss l-ispiritwal. U biex juri li ma kellhomx raġun, wara li telqulu kollha mill-Knisja, ħallew waħdu jipriedka ma' ftit nies imur fuq ix-xtajta u jibda jipriedka u jitkellem u jikkomunika. X'jiġifieri jikkomunika mal-ħowt? Għandu l-kapaċità Sant'Antnejn. L-Ispirtu ta' Alla fil-sienu għandu l-kapaċità li f'sintonija saħansitra mal-ħajja sensittiva, mhux mal-ħajja razzjonali tal-bniedem imma mal-ħajja sensittiva tal-annimali. Xi profondità ta' bniedem, xi profondità ta' komunikazzjoni. Imma x'wassal lil Sant'Antnejn għal dan il-kobor, jew aħjar għal din is-sempliċità, għax trid tkun tassew bniedem sempliċi, mingħajr komplikazzjonijiet, mingħajr maskli, mingħajr ħafna fliles fil-moħħ, trid tkun sempliċi biex tkun kapaċi taqra fil-moħħ u fil-qalb tal-bnedmejn u biex tkun kapaċi tħalli lill-Ispirtu tal-Alla jgħaddi minnek, jgħaddi minn il-sinek totalment mingħajr l-ebda tejb ta' impediment, mingħajr l-ebda tejb ta' ostaklu. Kienet l-esperjenza tal-istorja ta' ħajtu. Mhux se nirrakkontaw il-ġrajiet kollha tal-istorja ta' dan il-bniedem kbir, però nixtieq qisu naqbad il-ħajta l-ħamra illi insibuha mill-bidunet ta' ħajtu u tibqa' sejra sakemm imut f'Padova. Kif tafu intom jitwieled f'Lisbona Sant'Antnejn minn familja tajba. U bħala tifel żgħir jiġi mibgħut fl-iskola tal-monasteru, fl-iskola tal-monaċi. U hemm jiddeċiedi forsi waħda mill-ftit deċiżjonijiet li għamel Sant'Antnejn. U din importanti għal ħajjitna, importanti għalina. Waħda mill-ftit deċiżjonijiet li għamel Sant'Antnejn kienet li jidħol kanonku regolari mal-kanonċi ta' Sant Wistejn. Għaliex ngħid waħda mill-ftit deċiżjonijiet li għamel? Għax il-bqija tad-deċiżjonijiet la darba hu iddeċida li jikkonsagra ruħu lill-Alla bħala kanonku, bħala monaku, bħala saċerdot. Verament Sant'Antnejn it-telqa sħiħa tiegħu fidejn ir-rida tal-Missier. U dik kienet forsi l-ewwel deċiżjoni kbira tiegħu u forsi l-unika deċiżjoni kbira tiegħu. Meta jħalli għal kollox lil ħajtu
fidejn il-missier. U għaddieħ il-missier minn trampi, għaddieħ il-missier minn problemi, għaddieħ il-missier minn diffikultajiet. Kemm tagħmlilna kuraġġ l-istorja ta' Sant'Antnejn, meta aħna nindunaw li kważi l-għażliet li prova jagħmel, id-deċiżjonijiet li prova jagħmel dejjem sabu xi ostaklu, dejjem sabu xi tfixkejl u kellu jdawwar ir-rotta mhux skont kif xtaqgħu, imma skont kif ridet l-istorja, skont kif ridu ċ-ċirkustanzi jew aħjar skont kif ried Alla minnu. Kif tafu intom, meta kien monaku, meta kien kanonku regolari, ikollu dik l-esperjenza ta' dawk il-5 patrijiet Franġiskani illi l-fdalijiet tagħhom huma li kienu mietu fil-Marok martri, il-fdalijiet tagħhom jinġibu fil-qrejb tal-monasteru fejn kien. U Sant'Antnin timbet fih ix-xewqa, l-ewwel qabel kollox tal-martirju. Tkompli tissaħħaħ fih ir-rieda li jingħata għal kollox. Il-persuna sħiħa tiegħu kien għadu żgħir. U kien diġà fehem illi mhux importanti kemm tgħix, mhux importanti x'tagħmel, kien għadu żgħir mhux importanti x'tagħmel f'ħajtek, imma importanti kemm int kapaċi tintelaq f'idejn ix-xewqat tal-missier. U Sant'Antnin dan kollu fehmu. U dejn ir-rieda tal-missier li tkompli tinfluwenzaħ f'ħajtu, tkompli matul l-istorja kollha. X'jiġrilu Sant'Antnin? Sant'Antnin jiġrilu illi hekk kif jipprova jmorru wkoll il-missjoni minħabba Mart u minħabba l-maltemp jispiċċa f'Messina, jispiċċa f'Isqallija. U minflok il-missjoni ikollu jibda mixja totalment differenti minn dak li ħasebu, minn dak li jimmaġinaw. Ippruvaw defsu hawnhekk, daħlu hawnhekk il-proġetti tagħkom, il-pjanijiet tagħkom, kif idawwarhomna kultant il-missier u kemm nisbaljaw meta nwebsu rasna. Kemm nisbaljaw aħna meta inkunu ridwa tgħaddi tagħna. Sant'Antnin jintelaq għal kollox, bħalma ntelaq il-bastiment li kien fuq u l-ġifel li kien fuqu mal-maltemp. Jintelaq għal kollox. Il-missier jieħdu l-ewwel Messina Sqallija, imbagħad jibda tilab il-mod il-fuq fl-Italja, sakemm ikollu dik il-laqa ma' San Franġisk fil-kapitlu tal-Istwojje, il-kapitlu tal-Ħasira, jgħidulu hekk minħabba li tant kien hemm irħieb, tant kien hemm patrijiet illi ma kellhomx post fejn joqogħdu u spiċċaw jorqdu fuq it-twabet, fuq il-Ħasira. U hemmhekk jiltaqa' ma' San Franġisk. Imma anki hemmhekk Sant'Antnin jgħix frustrazzjoni oħra kbira. Tgħidilna l-istorja illi anki hemmhekk. Meta l-patrijiet inqasmu biex imorru minn law minn lem mal-Ewropa u mal-Italja, dak kważi baqa' minn tal-aħħar. Kważi ħadd ma għażlu lil Sant'Antnin. Kważi ħadd ma riedu lil Sant'Antnin. U jispiċċa ma' grupp ta' patrijiet li qatt ma stenna, li qatt ma immaġina, li qatt ma ried. U anki hemmhekk bniedem ta' kapaċitajiet kbar, bniedem ta' talenti kbar, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li hu kellu qalbu miftuħ għalih ta' Sant'Antnin mingħajr l-ebda problema. Mingħajr ma jagħmel stejjer, jaċċetta li jmur ma' dan il-grupp żgħir ta' patrijiet li kellhom bżonn ta' saċerdot u billi kien kanonku regolari qabel ta' Sant'Ustejn kien diġà saċerdot, għax l-oħrajn kienu kollha fratelli. U Sant'Antnin imur ma' dan il-grupp ta' patrijiet. U x-xogħol tiegħu x'kien? Ix-xogħol tiegħu kien wieħed moħbi, ix-xogħol tiegħu kien inaddaf, jiknes, ix-xogħol tiegħu kien joħsib il-kunvent, ix-xogħol tiegħu ma kienx ta' predikazzjoni, imma kien xogħol umli, u li kien mimli bl-enerġija tal-Ispirtu Santu, u li kien qawwi, u li kien kapaċi. Ma mirstejjer Sant'Antnin, forsi kif nagħmel jien. Ma mirstejjer li ħallewni li ma għarfux ir-ridat, ma għarfux kapaċi nagħmel, ma għarfux il-kwalitajiet tiegħi, ma ħallewniex nisfrutta it-talenti tiegħi, ma għadx jagħmel stejjer bħal dawn Sant'Antnin. Għaliex? Għax Sant'Antnin kien jaf illi mhux il-protagonizmu tiegħu kien importanti.
Mhux kapaċi jagħmel kien importanti, imma kemm x'inhu importanti fil-ħajja tiegħu fil-ħajja tagħna kemm jien kapaċi nintelaq għal dak li jrid il-missier minni. Dan hu il-qofol l-iktar l-essenzjal tal-fidi tagħna. Dan hu l-aqwa l-ogħla frott tal-Ispirtu Santu. Dan hu l-Ispirtu tal-iben. L-Ispirtu tal-iben li qalilna San Pawl fil-qari li rrid jagħtina l-missier, l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-iben li jintelaq għar-rieda ta' missieru. U jiġri hemmhekk li jiskopru l-kapaċità tal-predikazzjoni tiegħu propju meta f'ordinazzjoni saċerdotali ifittxu lil xi ħadd biex jagħmel ir-riflessjoni, jagħmel il-ħsieb, jagħmel l-omelija. U Sant'Antnejn verament reħalsienu, Sant'Antnejn verament ikkomunika l-kelma talla lil dawk in-nies li kellu qudiemu. Sant'Antnejn verament fl-istorja tiegħu, l-esperjenza tiegħu Alla għalmu fid-doċilità tiegħu, fil-kapaċità tiegħu ta' Sant'Antnejn li jkun umli u li jintelaq għal kollox jirida ta' Alla, ħalla lil Alla jiffurmah, ħalla lil Alla jgħalmu u jagħmlu verament komunikatur, jagħmlu verament kanal tal-Ispirtu Santu li permezz tiegħu l-Ispirtu ta' Alla seta' jgħaddi għand l-oħrajn. Ew nitolbu l-lom lil Sant'Antnejn. Ew nitolbu aħna li kultant jew sikwejt nużaw il-sinna, kemm nużaw il-sinna. Forsi kemm ġiet nużaw il-sinna biex inweġġu il-xulxejn. Mo speċjali f'dawn iż-żminijiet tal-elezzjoni, kemm iridu noqogħdu attenti. Kemm nużaw il-sinna forsi kultant biex nikkritikaw jew forsi biex niddefendu lil nfusna għaskapitu tal-persuni l-oħra, mingħajr ma noqogħdu nagħtu każ x'se narmu li ma ħmiex ser narmu fuq l-oħrajn. Ew nitolbu lil Sant'Antnejn biex inħallu dan l-sien tal-Ispirtu Santu li llum jidher fuq ras l-Apostli dan l-sien tan-nar f'Pentekoste ibiddel lil-sienna, ibiddel il-moħħ u l-qalb tagħna u jgħinna nifhmu nilqgħu il-kelma ta' Alla kif inhi u jgħinna wkoll mhux biss ngħixu aħna imma nikkomunikawha bl-istess mod, bl-istess qawwa li aħna nirċevuha. Verament il-mandat ta' Ġesu fil-Vanġelu meta jibgħatna mal-Apostli morru jibgħathom hekk jgħid San Ġwan, jibgħathom lill-Apostli u jibgħathom biex x'jagħmlu biex iħobbu, jibgħathom biex jaħfru il-maħfra l-ogħla il-quċċata tal-imħabba, l-ogħla imħabba. U dan hu li jibgħatna nagħmlu anki permezz tal-irsien li bih nikkomunikaw il-moħħ u l-qalb tagħna. Sant'Antnejn ta' Padova itlob għalina.